ġerħa li ddum biex tmur u tibqa' teba' tagħha u tħalli fuqna marka tidher ħafna tħallik mingħajr ftit li terġa' tibda jekk tħares lura ssaqsi x'seta' ġara u tibda tara toroq ma jinfdux saqin li għalqu dojoq mingħajr wasla u ħalel kbar li ġorru kull ma jsibu nitkaxkru magħhom bla ma nafu l-fejn ejjew ilkoll nitgħallmu mill-iżbalji ejjew ilkoll inqumu saħburin ejjew ilkoll inħarsu l-fuq ferħana biex nerġa' għadha nkunu rebbieħin. U meta l-kwiet tistembaħ minn dil-ħolma fi skiet tal-qalb u mhux f'saħnet id-dehn u tara r-realtà timbotta dejjem u temmen dak li qatt ma rid isir intebaħ li jeħtieġ iċċaqlaq l-art ejjew ilkoll nitgħallmu mill-iżbalji ejjew ilkoll inqumu sħaħburin ejjew ilkoll inħarsu l-fuq ferħana biex nerġa' għadha nkunu rebbieħin fejn hemm ir-rieda safja nħarku l-ibra fejn hemm il-kliem ġenwin inxerdu l-għasel fejn hemm l-uġigħ tal-ħlas li twilet ħajja fejn hemm l-għajnejn imxarba hemm tama saltan ejjew ilkoll nitgħallmu mill-iżbalji ejjew ilkoll inqumu sħaħburin ejjew ilkoll inħarsu l-fuq ferħana biex nerġa' għadha nkunu rebbieħin. Nirringrazzja